Minkejja li wara ġimgħat sħaħ ta' kritika qawwija minn Franco De Bono, imbagħad Geoffrey Policino Orlando u Jesmond Muliet għażlu li lanqas biss jiġbru l-vot tagħhom għall-elezzjoni tas-Sibt, Lawrence Gonzi jiddeskriva l-eżerċizzju li kkonfermah kap bħala wieħed prezzjuż. Dan li għamilna flimkien kien eżerċizzju prezzjuż, utli, li swinna ħafna ġid. Lawrence Gonzi saħansitra qal li dan l-eżerċizzju ser jiftaħ paġna ġdida fl-istorja ta' pajjiżna. F'siegħa u nofs iżda l-Prim Ministru baqa' ma taleb da spjegazzjoni dwar kif il-konferma tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista se twassal biex tkun solvuta il-problema tan-nuqqas ta' maġġoranza illi għandu fil-Parlament. Naqas ukoll milli jgħid meta se jibda jressaq l-ewwel liġijiet din is-sena l-vot quddiem il-Parlament. U dan minkejja li skont Lawrence Gonzi nnifsu, il-Partit Nazzjonalista issa huwa familja waħda. Li aħna wara kollox familja waħda sieħa. Familja waħda. Lawrence Gonzi għażel ukoll li juża dan l-ewwel diskors wara l-konferma tiegħu bħala kap nazzjonalista biex iwieġeb għal kritika qawwija li saret lit-tmexxija tiegħu minn Franco De Bono. Bekk niżgura wkoll li jkun ċara kulħadd li l-Partit Nazzjonalista mhux vera, mhuwiex xi klikka żgħira ta' nies, iżda għandu jkun u sa nagħmel ħiddi. Il-Prim Ministru reġa' qal li l-familja ser tkun fiċ-ċentru tal-politika tal-gvern tiegħu u dan minkejja li bil-fatti fil-jiem li għaddew sar magħruf li naqqas €1,400,000 minn nefqa brabta mal-familji. Minnaħa l-oħra minkejja li sal-lum għadu ma wettaqx il-weda ta' tnaqqis fl-income tax illi kien għamel qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, Lawrence Gonzi qal li l-Partit Nazzjonalista mhux se jkun qiegħed iwiegħed dak li ma jistax iwettaq. 4 snin sħaħ wara l-aħħar elezzjoni ġenerali li matulhom spikkat id-deċiżjoni li jittieħdet minn wara dar kulħadd ta' żieda ta' €500 fil-ġimgħa lill-Kabinett, il-Prim Ministru qal li issa lejlet elezzjoni ġenerali oħra irid li l-Partit Nazzjonalista ikun qrib il-poplu. Fid-dawl ta' dan, Gonzi ħatar lill-Ewroparlamentari Simon Busuttil bħala delegat speċjali tiegħu biex jikkoordinalu laqat mas-soċjetà ċivili. Lawrence Gonzi ħabbar ukoll li se jpoġġi lil Paolo Borch Olivier, responsabbli mill-Ministri u mid-deputati u kandidati nazzjonalisti biex jibda jorganizzalhom laqat mal-familji. Spikkat in-nuqqas ta' tendenza ta' Geoffrey Policino Orlando, Jesmond Muliet, Frank Portelli u John Dalli li l-koll ma ġabrux il-vot tagħhom għall-elezzjoni tas-Sebt. Franco De Bono wkoll ma kienx preżenti għad-diskors ta' Lawrence Gonzi.